Kollox kellu l-bidu tiegħu fl-aħħar jiem, meta numru ta' priġunieri qalu li ma kinux qed iħossuhom tajjeb wara li belgħu xi xfafar. Meta ingħataw il-kura meħtieġa fl-isptar Mater Dei irriżulta li fil-verità mhux kollha kienu għamlu hekk. Dawk li nstab li ma kellhom xejn ittieħdu immedjatament lura lejn il-ħabsa Kordin. Sorsi li tkellmu ma' One News qalu li wħud mill-priġunieri jista' jkollu ftehmu bejniethom u qalu li belgħu xi xfafar bħala raġuni biex ikunu jistgħu joħorġu għal xi ħin mill-ħabs. L-istess sorsi qalu li wħud mill-priġunieri li ħadu din l-azzjoni riedu jipprotestaw kontra d-deċiżjonijiet li ttieħdu mit-tmexxija tal-faċilità korrettiva ta' Kordin. Fost l-affarijiet li fl-aħħar jiem huwa mifhum li dejqu l-numru ta' priġunieri kien hemm il-fatt li dawn mhux kollha tħallew jattendu kunċert li sar fil-ħabs stess mill-Grupp Popolari Wintermoods fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet. Uħud mill-priġunieri interpretaw dan bħala diskriminazzjoni fil-konfront tagħhom.